Dan il-program fih xi prodotti kummerċjali. In the house jirringrazzja lil Finestril, Logo Graphic Science, Berger, Living Concept u Electrofix. Is-sera ta' tajba nilqakom għall-programm ieħor In the House għal darb'oħra programm milli mistiedna xalata ta' informazzjoni għalikom u dejjem nibdew bl-aktar parti favorita magħkom dik fejn taraw id-disinn u d-dekor fid-dar naraw ħafna proġetti li jkun qed isirilhom ħafna xogħol biex finalment joħroġ dak ir-riżultat mistħoq u anke mixtieq min-nies li ħajkunu jgħixu f'proprjetajiet diversi, proprju dawk li anke jaqsmu magħna fuq dan l-istess programm. Tinsewx nixtieq infakarkom biex iżommu kuntat magħna permezz tal-paġna ta' Facebook dak kollu li intom tixtiequ taraw fuq din il-paġna dak kollu anke li tixtiequ li aħna bħala programm inkunu qegħdin nagħmlu. Fiċċuna In the House Malta, afsu like fuq dik il-paġna u żommu kuntat magħna għax minn ġimgħa għal ġimgħa jkollna kompetizzjonijiet diversi li intom tistgħu tipparteċipaw u tirbħu fihom grazzi għall-isponsors tagħna u apparti minn hekk ikun hemm ukoll ritratti li dejjem jgħinukom anke f'dak li tkunu qed taħdmu fuq fid-dar. L-ewwel mistieden tiegħi fil-programm In the House illum huwa ħadd ħlief Chris Karabot li jkolli ngħid li kienet skeda interessanti li għamilna ma' Chris kienet skeda li anke iltqajna propju ma' interior designer ġdid u ħadd pjaċir anke li minn żmien għal żmien kien magħna fuq dan l-istess studio. Chris illum ħadem fuq proġett fil-fatt illum jgħat magħna biex jaqsam mar dal-proġett, ma mhux illum kienet jaħdem fuq huwa proġett li hu ftit ta' żmien mhux ħażin anke biex bniedem anke jasal għal disinn bħal dan biex finalment kulħadd ikun kuntent kemm qed jiddiżinja l-proġett u anke min finalment jittendi se jgħix fid-dar. Ekku, u tkun tista' tuża l-ispazju tajjeb. L-ispazju li hemm. Chris, meta tmur ġo post nimmaġina ikun hemm ħafna każijiet, ikun hemm każijiet li jkun l-aħjar għalik fejn ikun hemm ġebel u saqaf. Bażikament l-aħjar biċċa xogħol hija li kważi kważi apparti minn ġebel saqaf ikun fuq il-pjanta. Ħalli hekk l-argumenti li jdu ndawru jinnaf xi bieb jew xi ħajt jew xi fetħa pereżempju nistgħu nitkellmu wkoll mal-perit naraw li hija xi ħaġa it is feasible li ssir ovvjament. U mbagħad ovvjament isiru l-amendments minn ħadd għall-perit u dal-affarijiet u mbagħad once li jkollna l-pjanta ikun nistgħu nimxu minn hemm. Però mhux dejjem ikun l-istess każ id-djar ta' kuljum biex niftehmu. Jekk ikun lest u dak li ngħidu li aħna xell fejn għandek ġebel u saqaf, ikun hemm limitazzjonijiet u jekk jerġa' jkun finished ikun hemm aktar limitazzjonijiet. Għax dik hija xi ħaġa. Xell, it's okay, però meta jkun lest hija daqsxejn żgħira diffiċli biex inti tistikja xi ħaġa ma li diġà kien hemm, anke pereżempju ġieli sib min jgħidlek isma' inti ġa għandek ċina. Allura as such ħadd tkun xi ħaġa li iktar diffiċli, imma ovvjament tista' sir. Bil-mod il-mod. Kollox jista' jsir. Iktar challenging biex nifti. U qed ngħidha din għax propju li tara xi ħaġa li xel jew xi ħaġa li qiegħda fuq pjanta u lat li tissir dejjem hija aktar diffiċli għal min se jgħix fiha biex timmaġina finalment kif ġej. Però mbagħad hija l-aħjar li bniedem ikun jista' jippjana u jagħmel dak kollu li jixtieq. Eżatt, għax hemmhekk tkun għadek fiċ-ċans li tista' tagħmel dak il-biċċa tax-xogħol. Se naraw Chris illum. Illum qed naraw main bedroom, ħajkolla il-walk-in wardrobe magħha, illi kienet daqsxejn challenging għal-fatt li qiegħda daqsxejn skontrata, però women li ġdil induru magħha, u bathroom illi qiegħda on the same plan. Proset aċċessibbli wkoll minn ġodin il-kamra. Ħa nibdew naraw ir-ritratti u anke nispjegaw ftit, naraw anke l-iskema ta' kuluri li ħadem fuqha Chris u naraw kif ġew imqasmin l-affarijiet propju f'din il-kamra prinċipali, main bedroom. Eżatt, hawnhekk bażikament peress li l-kamra mhijiex daqshekk kbira. Ovvjament konna daqsxejn limitati x'ħanpoġġu fiha, ġifieri ovvjament irid ikollok is-sodda, qed niskellmu fuq main bedroom, għandna komodini li qegħdin on the side u mbagħad anke pereżempju bħala spazju ma kienx hemm l-argument biex tagħmel anke l-hemm xejn fuq il-bed side table. Allura kont insaqsik hemm xi minimum ta' kemm irid ikollok kull naħa tas-sodda biex tgħaddi. Issa l-inqas irid ikollok. Pereżempju inti fil-verità dik eżabbeżik biex niftijamu, għed nitkelmu fuq 60 cm bħala il-passaġġ.
il-wisa tal-komodina. Iżda hemmhekk bejwetu jieħor hemm 81 meter. Ovvjament ma tantx qed jidher għax hemm is-sodda qed inħarsu minn angoli differenti. Allura mhux qed naraw il-kantuniera ta' malajr. Mela ħa naraw iktar ritratti. U mbagħad għandi xi nżaqsik fuq dak il-ħajt ibżax. Eżatt, eżatt, għax hemmhekk hemm daqsxejn feature wara oriġinali li sibna fil-post. Mela bażikament hawnhekk qed naraw ovvjament is-side ta' naħa l-oħra biex niftieħu. Ġifieri hawnhekk hemm gwardaroba eża wardrobe li ħadd intuża minn persuna minnhom biex niftehmu eża one person. Ovvjament u mbagħad għalhekk għandna l-walk-in wardrobe. Jiġifieri f'din il-kamra għandna kemm walk-in wardrobe. Eżatt, u kemm il-gwardaroba normali tradizzjonali. Ġifieri din hija idea oħra. Għal min m'għandux spazju biżejjed biex jagħmel walk-in li tkun biżejjed għal tnejn min-nies. U fl-istess ħin tixtieq li tagħmel walk-in tista' tagħmilhom it-tnejn. Hemmhekk fil-verità, eżatt, konna komdi biex namlu il-wardrobe il-normali. U miex enormi, għax ma' eżatt, eżatt, hemmhekk ifhimni, m'għandix xi ħaġa li hija kbira ta' barra minnha. Jiġifieri għandek wardrobe normali li tiflaħ Ammont eħe. Ġifieri mhux ħadd tkun xi ħaġa li għandek xi kamra wieħed fiha. U mbagħad qegħdi hekk fejn hemm dak il-bieb, hemmhekk hemm il-walk-in wardrobe tagħna. Ġifieri għandna tnejn. Eżatt, eżatt. Għandna waħda hawnhekk u l-oħra tidħol hemm ġew u qiegħda all round. Ġifieri hemmhekk u mbagħad hemm daqsxejn l-iskontru u kollox. Qabel ma nkomplu naraw aktar ritratti għax inkella iva xi pawżazzuni fuq għax ħoloq ħafna interess anke fl-istudio tagħna. Dak il-feature. Eżatt, bażikament hemmhekk fil-verità li ġara huwa dan. Hemmhekk kollu fuq il-ġebla jgħat bħala post, ġifieri jekk tinnota l-ħajt li hemm id-dekor miegħu, eżatt, eżatt, hemmhekk hemm ix-xorok ukoll, ġifieri essa. Huwa post antik? Eħe, dan huwa post antik, ovvjament ġie restawrat. Ġifieri hemmhekk fil-verità ħallejna ħafna features ta' li kien antik biex. Diġi li semmejnija, meta jkun persuna li jixtieq dawk il-features, dement li tista' mhux kull ħajt jippermetti, imma dement li ħallik sabiħ anke li tagħmel użu. Ovvjament ma jridx ikun illi huwa ħafna mkabar. Għax jekk inti pereżempju tgħid li jisma għandi pereżempju naf il-kantun kważi terra għandu toqba pereżempju kbira ħafna. Dik hija xi ħaġa li orajt ħadd ipprova tagħmel treatment għaliha, però ovvjament ta' xi novjabbli. Għax inti ma tiġi mbagħad illi jekk ħadd tagħmel renovation ħadd tkun xi ħaġa li għamilta for a long time sort of mhux ħaġa temporanja u mbagħad reġa' tinqala tit-sena d-dieħla jew ta' wara. Tajli ħadd tagħmel maintenance imma mhux daqshekk illi tkun frekwenti. Ekku. Imma jekk ikun jippermettilek bħal ma kien f'dal każ, immaġina. Jista' jsir bħala feature wara ġifieri hemmhekk peress li qegħdin busy anke bil-kaler tal-ġebel, bil-forma tiegħu u bħala shapes hemm ħafna linju affarijiet hekk. Hemmhekk fil-verità ma xtaqx indaħħal iktar affarijiet miegħu. Kont insaqsik, kemm jillimitak pereżempju tgħid li rigward color scheme tal-kamra jorbotni rigward features oħra li nkun għall-mod tal-kartiġin fras jekk irid nagħmel xi wallpaper jien fil-kamra mal-ħit għall-oħra. Fimni, essaċ, dan it-tip ta' ħajt ħaj limitak daqxejn, għal-fat li jinti fil-verità jekk ħaj kollok ħafna textures, orajt, forsi ta' li jemmek jem daqxej textures mux ħazin, pero jekk nżidu iktar, ħajkonna problema, xin ti xin tħad fil-kamra, ħajkun hemm xi ħaġa li qiegħda ġuġija. U hija kamra ta' sodda ġifieri, inti trid li tirrelaxxa. Ma trid, eżatt, ma trid li tkun daqshekk biżi. Infatti, pereżempju, morna għall-kaler illi orraj, taj li daħħalt it-turkważ hemmhekk, però fil-verità dawk biż daħħalna ġifieri bħala soft finishing u affarijiet hekk fejn hemm il-quilt, fejn hemm il- bħala pillows u affarijiet hekk. Timxi miegħu mbagħad. Però bħala ħajt ikollu għal min jinexxielu anke jżomm u jirrestawra għaliex għandu bżonn. Huwa ħajt li jorok ħafna karattru. Allura bniedem dak għandek feature biex m'għandekx fejn tqgħod taħseb fuq affarijiet oħra. Eżatt. U apparti minn hekk hemmhekk illi mbidel daqsxejn mhux ħażin kien dak il-ħajt fejn hemm id-dekor miegħu u dak il-ħajt kien l-oriġinali li kien hemm bażikament. Ġifieri as such hija xi ħaġa illi nżammet oriġinarjament tal-post biex niftehmu. Ovvjament imbagħad għandna l-wooden beams kif jista' jidher ftit żgħira manħa tas-saqaf ġifieri dawk ukoll se joħorġu se joħorġu ħarġu il-feature tal-linja. Għandek iktar features fis-saqaf forsi li m'intix tara daqshekk fil-ħitan. Eżatt, eżatt. U apparti minn hekk xorta bqajna fuq l-antik ma morniex xi ħaġa modern
Esagerat biex niftiha. Morna modern flamara, u hawnhekk fil-fatt dħalna fil-walk-in wardrobe u ħanaraw anke dak l-iskontru kemm Chris kreattiv biżejjed biex naraw kif ħanduru miegħu. Eżatt, hemmhekk fil-verità li kellna daqsxejn kontrina hija l-iskontru kif konna qed ngħidu ġifieri hemmhekk wansi li tidħol għandna daqsxejn ta' korridor żgħir imur fuq il-left tal-kamra biex niftehmu u mbagħad għandna l-fetħa li qiegħda quddiemna u m'għandna ta' on the right, ġifieri on the right, nsibu l-ħajt il-kamra kollha u fuq il-left u mbagħad ħanitlu f'kuratur daqsxejn. Kemm saru joġbuni l-iskontri lili, intihom lilek biex toqgħod taħseb kif ħatam. Eħe, dik hija xi ħaġa. Eżatt, jiġifieri ikoll min ikollu l-iskontru normalment jieħu dik id-daqsxejqa ta' li għajlek isma' għandi daqsxejn skontru ma nafx xi nagħmel fih, palissa għandi ħafna affarijiet going on u m'għandix qabtit naħseb jew m'għandix kien naħseb fuqha. Jew qed nibżgħu li ħadd iġi xi ħaġa li mhux għall-qalbi. Eh, jiġifieri dik hija xi ħaġa li once li we go around it naraw x'jista' joqgħod xi flaħ il-post għax ovvjament inti trid tara li ħadkun komdu għax da ħajkun qed jintuża everyday today. Jiġifieri as such ma tiġix tidħol hemm ġew tgħid alright mela għamilna d-design u mhuwiex daqshekk komdu. Jiġifieri hija xi ħaġa li rid ikun at least komdu biex niftehmu anke fejn ikollok ċertu djuq. Issa, hemmhekk fil-verità illi għandna skontru fejn hemm dik id-desk hemmhekk fil-verità. Hemmhekk fil-verità fejn ħdejja biex niftehmu hemm dak il-korridor li konna qed ngħidu. Jiġifieri dik hija xi ħaġa. Eżatt, eżatt. Hemmhekk fil-verità kellna nagħmlu l-mejda skuntrata biex ma toħroġlix il-barra qed inengil. Imma mbagħad wieħed irid jirrealizza wkoll li għall-dresser Mish ma dejjek xi ġifieri għalli dresser kukel biċċamara, sħiħa gwarderobba. Għandha limitazzjonijiet, imma l-dresser perfetta. Hija komda għalfatt li inti fil-verità hemm ġew jekk qed sejħa ta' li jisma' inti mhux qed qatta' ammon twil ta' ħin, ġifieri as such ħadkun xi ħaġa li dħalt hemm ġew. Insomma dik tgħidix għax jekk ma tkunx. Jekk ma tkunx tafset il-biss kapaċi ta' nsijat. Però jekk l-argument ħadkun qed tagħmel makeup m'għandekx is-sija. Hija xi ħaġa li qatt bilqiegħda komdu hemmhekk għamilt xogħol tiegħek jew eżatt, eżatt. U oħrex minn ġol kamra, ġifier m'għandix tkun. Mhix il-ċina, jew. Eżatt, mhix il-ċina, ġifier u mhux jkun hemm ħafna nies lanqas. Ġifieri as such inti ħad tkun qiegħed fiha. Normalment ħad tkun l-iktar waħdek fil-kamra. Sort of ġifieri as such mhux ħad tkun li jaqra. Mhix crowded, eżatt. Qed naraw angoli oħra anke tal-walk-in wardrobe, hawnhekk wieħed jista' jara anke l-tip ta' storage li għandna u mbagħad wieħed anke japprezza li b'din il-walk-in wardrobe anke bil-gwarderoba l-oħra issa ħadd il-massimu tal-storage, bil għandek storage biżejjed. Issa pakkjajnija l-kamra li tista' tiflaħ biex niftehmu. Ovvjament kif kien qiegħed li mhix ta' qabel kien hemm il-mera man-naħa ta' ġewwa, dik qed hemmhekk bil-skop minħabba l-fatt li hemmhekk fil-verità għandlu daqsxejn biċċa dejja. Allura ovvjament inti ma tix tħossok li qiegħed ċertu djuq biex nifhmu. Allura ovvjament jgħinu ħalkun qed jgħinek illi isma' qed jgħidlek visually ħadkun qed tara ikbar il-post. Hemmhekk dik il-riflessjoni ta' dak il-height feature li qegħdin naraw dik hija riflessjoni. Għax dik hija mera. Dik hija l-mera tad-dresser biex niftehmu, ġifieri hemmhekk hemm daqsxejn min hemm mhux ħażin biex jgħinu iktar l-ispazju jkompli kbir. U li f'walk in wardrobe adattati perfetti. Eħe, u ti xorta għandek bżonn il-mera, jiġifieri as such, wan għandna bżonna biex inti wans li ħadkun bil-qiegħda ħadkun qed tagħmel makeup jew whatever u tħares liha. U l-oħra għalfatt illi inti jekk il-biss tal-argument inti għandek full view tiegħek sieħ biex niftehmu, mhux ħadd tkun pereżempju għandek mill-qatt il-fuq pereżempju. Tajjeb minn qed jippjanhom il-walk in wardrobe tinsewx anke l-aċċess għad-dawl għax inti dawl se jkollok bżonn għax jekk ikollok feature bħal dan pereżempju li hija dresser jew tiddeċidi li jkollok il-walk in wardrobe tixal bid-dawl biex anke tara l-ħwejjeġ li għandek fiha dejjem qed ngħid apart id-dawl prinċipali ta' massaħab. Aħsbu għall-points tad-dawl għax ovvjament ikollok bżonnhom dawl. Ekku, jiġifieri hawn minn pereżempju f'dan il-każ jekk ikollok dak tip ta' amara, ovvjament inti tista' anke pereżempju tgħid isma' jiena waqt li ftaħt il-bieba pereżempju xalet il-bieba ħalli inti fil-verità tagħmilek iktar faċli minħabba dwal. Issa l xi ħaġek point ta' dawl ovvjament wara l-gwarderoba. Għax imbagħad ovvjament il-gwarderoba ħajkollha l-affarijiet li qegħdin maħdumin apposta biex ikunu komdi
Għaldan il-tip ta' spazju. Fardli naraw anka l-kamra tal-ban ju propju ta' dan il-post miex għan swiġi, veri miex l-aċċess tagħha mhuwiex dirett minn ġew il-bedroom, imma huwa ovvjament fil-kumplament ta' dar, ġifieri ħana naraw bathroom li qed tintuża anka minn ġo din il-kamra din il-main bedroom prinċipali. Issa, bażikament li ħajġi hawnhekk mhijiex kif qed inti tajjeb Pauline, mhijiex l-ensuj tal-kamra, però there's just korrider ġifieri li huwa żgħir ħafna, ovvjament imbagħad stajt issib l-aċċess huwa viċin. Eżatt, eżatt, ġifieri m'għandek xi bogħod ta' barra minn hawn. M'hemmx kulturi kbar, qed nitkellmu 2 meters, maximum 3 meters, ġifieri m'hemmx xi ħaġa ta' barra minn hawn. Den imbagħad tħallna fil-kamra tal-banju. Issa hawnhekk xtaqna noħorqu feature anke minħabba li s-sedien tal-post xtaqu li anke pereżempju jgħidulek isma' jiena xtaqt nagħmel combination pereżempju ta' oxide tiles pereżempju u mbagħad xi ħaġa li qed tkompli magħha li qisha l-ġebla biex nifhmu. X'inhuma daw it-tiles? Issa ovvjament ikunu jkanġu, jiġifieri jkollok. Ikollok kulur wieħed. Eżatt, eżatt. Però titkun perżura li lest li mhux kif tiftaħ daw il-madum tajt ara daw ma jaqblux. Għax daw waħda ma tkunx bħal l-oħra. Eħe, dik hija feature illi jkun sabiħ minnu nnifsu. Tiċċettaħ ukoll għax mhux kulħadd. Eħe, ovvjament inti wanz illi ħataraħ jien nafa nġifku jew għand beppu tal-ħanut ħajgħidlek ovvjament l-ispeks tiegħu. Però ovvjament. Anke poġġieder. Eżatt, ħad tkun xi ħaġa illi ovvjament minnaħa ikanġu bejnietom bħala kuluri biex niftehmu. Ġifieri dik hija xi ħaġa importanti li ma toqgħodx l-istess biċċa biex niftehmu tkun waħda ma waħda imwaħlin. Għandna walk-in shower f'din il-kamra tal-banju. Eżatt, eżatt. Hawnhekk fil-verità, eżatt, għandna l-panel ta' ħġieġa illi nistgħu naqdu minn wara fil-ġenb għandna drying area ħalli dak li jkun lest minn shower mar on that area. Ix-xogħol tajt jew whatever u stajt toħroġ minn hemmhekk. Ġifieri inħadet in-naħa kollha x-xawer, però mhix kollha xawer trej. Għandek parti li hija drying area. U hemm spazju hemm tul biex. Hemmhekk hemm daqsxejn spazju mhux ħażin. Issa hemmhekk hemm feature ieħor fil-ħajt fejn hemm dawk il-prodotti ta' xawer u affarijiet hekk bħala x'hemm. Kemm ikomdu dal-feature. Issa hemmhekk fil-verità eħe, għax ġie li ssib min jgħidlek iwa dak imbagħad imwaħħal dik tal-ħadit mal-kantuniera jew hekk. Hija xi ħaġa li personalment konna qed ngħidu isma' ikkonkludejna illi f'dik il-biċċa għandha l slot eża pigeon hole biex niftehmu. Ħalli inti tista' terfa fejn trid, jiġifieri inti jekk l-argument hemm. Jekk tkun fi ċans tagħmlu di vera nirrekomanda jien għax għaddejt minna u tant kienu idejquni daw l-affarijiet li twaħħel mal-ħajtu hekk. Li qed żgur. Għax hija xi ħaġa li ħassibha dejjem hemmhekk. Mhijiex xi ħaġa pereżempju li biżmien forsi korrodjati jew dal-affarijiet u telqed. Hija xi ħaġa li dejjem hemmhekk. Ovvjament jekk għandek jinna f'shower gels kollok xejn. Conditioners. Affarijiet li ntużaw. Bil-forsi. Għal inti għad podġom in that area u mbagħad ħajkunu komdi għalik għax qegħdin dejjem hemmhekk. Proset. Grazzi għal darba oħra lilek, Chris. Proġett ferm interessanti li anka oġbok taqsam madan uħu pjaċir dejjem ngħid min jaf x'għandu preparat għalina. U kieku u tafu xi prepara x'ar iddieħel ħatieħdu pjaċir żgur għax ħanaħdmu fuq xi ħaġa li hija outdoor, ovvjament mistenni se jkun meta nerġgħu nintaqgħu ma' Chris se jkun biss ftit ġranet qabel propju jibda l-istaġun tas-sajf, ħafna nibdew naħsbu kif se nqattgħu anka il-ħin tagħna fl-ispazju ta' barra u ngawdu dan l-ambjent ra ħatieħdu pjaċir żgur għax kif jgħidu għan ispiċċaw bil-gbir ġifieri nħeġġiġkom tkunu magħna propju xahar iddieħel meta nerġgħu niltaqgħu ma' Chris Karabot. Dawk ir-ritratti dak il-proġett nistgħu naqsmu ħanka magħkom permezz tal-paġna ta' Facebook fiċċuna in the House Malta, qafsu like hemmhekk isibu dawk ir-ritratti biex tistgħu terġgħu tarawhom fil-kumdità ta' djarkom u jekk ikollkom xi domandi għalina nfakkarkom tistgħu tużaw kemm il-paġna ta' Facebook kif ukoll l-email address tagħna inthehouse@one.com.mt. Grazzi lilek Chris, aħna nintaqgħu x'ar iddieħel. Grazie.
exclusively at Omnistat, Imdina Road, Attard. Silk Plaster Liquid Wallpaper. Natural, long-lasting, do-it-yourself wall covering. Easy to prepare and to apply. Best way to hide wall imperfections and dress up your home in style. Luxury at affordable price. Contact Silk Plaster Malta for a free quotation. Darba wahda fost loħrajn, rajna x-xemx u r-riħ t-lajn. Isħab berraq dawk lajnejn u x-xemx dawret kentejn. Araw jien kem jiena b-saħti nidħol ġewwa d-dar ta' taħti u l-isfida ta' kuljum bdiet hawnhekk. Araw kif tkun. Bdiet ix-xemx b'kemm saħħa kellha tiddi titħak u sħana t-tella, sħana tilħaq stat ta' ġenn. Iżda ġewwa baqa' fil-kemm. L-isħab għala mal-tempata xita beraq dan ġurnata. Iżda dan kollu għalxejn ħadd ma daħal tgħid għalfejn. Issa r-rieħa nifsil ġewwa beda jonfoħ u jonfoħ sewwa grigal punent u majjistral ħadd ma rebaħ mal-finestral. Finestral, aperturi resistenti għal kultemm. We cater for all your household needs. At JB Stores. JB Stores, making life affordable. Ant Kalluż Garden Center issibu pjanti, siġar, pots is indifferenti, u għawaru ħafna pjanti staġjonali. Kalluż Garden Center ta' triq limqabba siġġieri. Miftuħin kuljum il-ġurnata kollha, inkluż ħdud u festi. Lan qasirrit nemmen li jaw sanblok eżisti sanblok għall-annimali jina verat li kellum nitkellmu fuq il-protezzjoni tal-pets fejn titħol ix-xemx u fejn titħol is-sħana, ma qatt ma mmaġinajt li ħaġġib li sanblok ngħidġi. Le, sanblok bħalma jkollna problema aħna noqogħdu fix-xemx. L-istess ħaġa jekk aħna pereżempju noħorġu f'perjodu twil bil-kelb tagħna jew tagħtes bojot għandhom tendenza li jekk ma tipproteġihomx speċjalment fuq in-naħa ta' fuq tarashom illi batu minn skin cancer. Ġifieri ix-xemx daqs kemm tista' tkun taħsar għall-briem tista' tkun għall-annimali tħallihom f'ħinijiet u għal fix-xemx. Il-problema jalli qattus hija l-għażla tiegħu li joqgħod fix-xemx ħafna drabi mhux ħriġnieh pereżempju bħall-kelb biċ-ċinga jew kont se nsemmi żwiemel, pereżempju meta jkun naraw iż-żwiemel qegħdin fix-xemx. Il-belt qabel ma kienu jagħmlu t-tinet. U żwiemel oħra li jkunu pereżempju ġopadox li għandhom ħafna post barra, jiġifieri jekk aħna ma nżommuhomx ġewwa, daw għandhom tendenza li jieħdu pjaċir joqgħdu jilaqgħu x-xemx. Ġifieri aħna dejjem qegħdin ngħidu fejn tidħol id-dar importanti ħafna li jkun hemm shelter u li ma nħallux l-annimali tagħna f'ħinijiet twal fejn m'għandhom l-ebda tip ta' shelter, m'għandhom x'ilma, ġifieri daw qed eżatt huma affarijiet ovvi. Wieħed minn ħames prinċipi tal-animal welfare. Imma ovvjament qed nsemmuhom u nirrepetuhom. Però fl-istess kien, kif għandi pereżempju sela qbadna ma' sanblok, nuża sanblok. Min għandu għandi l-qattusa jgħidu tħobb toqgħod fix-xemx mat-tieqa, tgħid li jekk ħatħossi sħana ħadd titlaqi minn hemmhekk. Imma jien nagħmlu mod-diet tieħu pjaċir dawn ir-raġġi tax-xemx, jekk kien bajd għandina minn l-sanblok? Idealment iva, issa jekk tgħid li jekk noħroġ fil-għodu ma nkunx hemm il-ġurnata kollha, kważi ħejjer tagħmilha fil-għodu qabel ma titlaq. U għandha tliet sigħat erba sigħat protezzjoni mix-xemx milli xejn. Mhux hekk milli xejn. Ġifieri iva, speċjalment kif qed ngħidu. Bojot. Tagħtis il-bojot. U fejn jitlu klieb l-istess skont ukoll. Il-klieb il-bojot għandhom l-istess problema, jiġifieri hemm ċertu pigment li hija nieqsa mill-coat
اللي التندنسا اللي يقبضهم سكن كانسر يو شي فورما تا مولز هنايتك اللي يتربوا مهبا اكسبوجر الشمس. U ovvjament, jekk aħna nipproteġuhom, dejjem qed nevitaw dal-sitwazzjonijiet. Illum iddeċidejn inneddikaw dan il-ftit minuti li għandna dwar kif se neħdu ħsieb l-annimali tagħna, kif nistgħu nżommhom komdi, aħna awtomatikament kif inħossu sħana ħanersqu l-bot misħana, ħanoqgħodu fl-air condition, u forsi tgħid li hemm xi affarijiet li nistgħu nagħmlu l-annimali tagħna biex anke huma iżommu friski, jkolli ngħid jekk hemm x'ngħidin, hemm ħafna affarijiet. Mi fejn se nibdew ma nafx. Ħaddieli minn ħalli. Ara, l-aħjar naħseb li nibdew, speċjalment fuq klib, huma il-cooling mats. Il-cooling mats li huma bħal daw jiġifieri hemm jeżistu ħafna isin, daw huma jaħdmu mill-ewwel mal-it missa. Eżatt, jaħdmu by contact, jiġifieri għandek ġel li kif ikollok l-isħana tal-ġisem, di tal-ġel jaħdem billi jassorbi dik is-sħana tal-ġisem. Tajli li l-kelb ħajmur fuqha, le, mhux sa jmur fuqha awtomatikalment, iżda hu jfittex x'imkien frisk fejn intefa' jew qattus. Ħajfittex dil-mat u joqgħod fuqha u jħoss id-differenza. Nimmaġina xorta ġewwa xi ħaġa bħal dik jaqbilek iż-żomma. Biex ħanajlek jekk ipers l-iskura bis-sħana tax-xemx, il-ġel jibda jinxef u ma jkunx effettiv. Għax hu l-ġel huwa qisu likwidu minn ġewwa, jiġifieri jkun irid ikun hemm ċertu. Tinħass vera friska hekk sabiħa. Tinħass friska xi ovvjament qed tassorbi sħana li tkun ħirġa minn idejk. Ovvjament is-sizes differenti u mar skont il-pezz tiegħek jekk hux kelb jew qattus il-kobor tiegħu x'inhu? Le, das-size, Paul, tafa xi xintuża l-iktar ma qastemmen. Għal-fnik, għal-dwarf rabbits. Jiġifieri anke każ ta' dwarf rabbit pereżempju xorta da għandek bżonn. Eħ, huma bħal panna jiġifieri ma jifilħux estremitajiet ta' sħana jew ta' kesħa. Jiġifieri pereżempju di dat-tip ta' mat. Ikonna domanda kbira li hom għall-annimali żgħar. Okej, jiġifieri daqs kemm għandna neħduħsibhom fix-xitwa biex ma jiksħux, l-istess irdu neħduħsibhom fis-sajf biex anke ma jkollhomx temperatura sħuna. Għax inkella ma jkunux jifilħu biżżejjed għalija. Jiġifieri ideja waħda kif nistgħu nżommu l-pezz tagħna friski b'temperatura tajba ħafna u ma l-cooling mat. Mela hemmhekk kellna ideja waħda. Issa biex ikkomplementaw il-cooling mats. Jeżistu ġiex tipi ta' cooling colors. Jaħdmu bl-istess mod? Da jaħdem bil-ġel bħal dak il-mat. Da differenza huwa li tħallih jissu jixxarrab ġo ilma kiesaħ. Tasru, jiġri tnaqqi l-ilma eċċessiv li kun hemm u tlibsu madwar il-kelb. Dan serta huwa bandana mhux kullar normali. U daw qegħdin l-iktar meta toħroġ bil-kelb tiegħek. U dan trid tagħmlu kull ftit ħin u mbagħad kif tara qisu li nixiflu jew li terġa' tagħmlu b'mod regolari? Li jiġri pers li l-ilma jkun kiesaħ jassorbi sħana tal-ġisem. Iżda pers li l-kelb ikun mixi ikollok ċertu ammont ta' evaporation minn ġo fih. U xorta jibqa' jżomm il-frisk, diment li jibqa' kiesaħ. Li mxarrab, skużani. Dement li jibqa' mxarrab, biex ovvjament hu iżommu frisk. Ġifieri dan hija idea tajba li nistgħu nwaħħlu fuq l-annimali biex anke jibqgħu friski. Nerġa' ngħid mhux qed insemmu l-affarijiet ovvji jekk pereżempju ħanużaw il-karozza. Ma nħalluhomx ħinijiet twal fil-karozza qatt ma nħalluhom fil-karozza magħluqa sakemm aħna nżilna qadja xi alarm mod ta' kif min għandek fil-karozza, is-sħana tkun eċċessiva, ħafna ġifieri dik tkun perikoluża, mela ġifieri dik qatt ma nagħmluha. Rigward baħar ngħidu l-ġieli semmejnija u ngħidu nista' din jieħu l-pet miegħi l-baħar għandi m'għandix u naħseb hija differenti għal każijiet skont il-pet x'inhu u skont anke inti xi tkun drajt tagħmel miegħu. Però noqogħdu attenti ħafna jekk ngħidu għamana fix-xemx. L-ewwel ħaġa hemm limitazzjoni ta' fejn nistgħu noħdu l-klib minħabba hemm ċertu beaches li huma dog friendly u hemm minnhom li mhumiex ġiri. Niċċekkjaw l-affarijiet biex nevitaw li jew neħlu multa jew tkun tinqala xi kwistjoni meta tkun mort il-baħar. Mela għandu l-annimali, nimmaġina tkunu responsabbli biżejjed u niċċekkjaw fuq dawn l-affarijiet.
Jekk aħna jekk huma tniżilhom ġol baħar, kif nafu aħna l-ilma mielaħ jgħin il-kondizzjoni tal-ġilda, ġifieri m'hemm xejn ħażin billi tniżel il-kelb jom fl-ilma baħar. Id-domanda hija jekk naħslux b'xampu wara jew le li tlaħalħu wara kif tasal id-dar iva. Importanti, għax huwa mielaħ. Għax huwa mielaħ. Li jekk tittuża xampu, hemm xampus li huma mild apposta l-klieb li huma simili għal frequent use xampu tan-nies. U tajjeb li tista' tlaħalħ il-kelb bih. Iżda normalment jekk inti tlaħalħu bl-ilma ġiri huwa biżejjed m'hemmx għal fejn tuża xampu. Jekk tkun użajt l-sun block, jista' jkun il-lipers li huwa żejtni, f'dak il-każ trid tuża xampu biex tneħħih minn mal-pil. Jiġri wieħed anke irid jara skont xi tkun is-sitwazzjoni. Kurzita li kelli għal dawk li jieħdu l-klib tagħhom il-baħar, kelb tista' tnigżu brama? Tista' tnigżu brama, speċjalment. X'tagħmel? Tagħmel? L-istess ħaffarijiet. Jekk hemm il-bram ma tniżlux, hemm dawn minn hemm. Ovvjament. L-istess ħaġa bħalma nagħmlu fil-każijiet tagħna li tuża credit card biex tiskrejpja it-tentacles minn fuq il-ġilda. Ħafna drabi jekk tkun brama li niegżithom tkun fil-parti ta' taħt fejn ma tantx għandhom pil għax għandek iktar ġilda mikxufa fejn tista' tolqothom il-brama. U tagħmel solution ta' ħall abjad bl-ilma biex ittaffi il-valenu tal-brama. Jekk ikun hemm nefħa ċessiva, importanti li tmur għand il-vet, ħall il-vet itih treatment li jkun biex itaffi dak fl-uġieħ jew dik in-nefħa li jkun hemm għalfejn għax jista' jkun kelb differenti minn ieħor, jista' jkun allerġiku iktar għall-valenu tal-brama. Allura dejjem tajb li żommu under observation biex tkun żgur li ma jiġi xejn. U anke qisu ma jistax jgħidlek forsi jekk ikun muġuħ taraħ, ma forsi mhux kollox ikun. Tuna jkun muġuħ ta' xi. Ġifieri tajb li eżgħu żomm monitor. Mela fuq il-bram semmejnija wkoll għax kelli kienet kurżità tiegħi u nimmaġina li anke wara qed nitkellem ma ngħidx li jista' jkun anke intkom għandkom xi domandi. Ġifieri ħeġġkom biex tagħmlu kuntatt magħna fil-każ tibatuhomna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għax din tkun interessanti li nagħmlu anke minn żmien għal ieħor dwar il-kura tal-annimali fejn tidħol sħana u xemx. Mela, xi ħaġa wara li ġibt miegħi Pauline hija xi ħaġa vera sempliċi, bawl tal-ilma. Iżda jekk tinduna hemm liquid, din hija doppja l-bawl, għandek iħfa. Mandunajċ, missa li ċekċik ta' smajtu. Mela, tħallija overnight fil-freezer, il-liquid li għandek toġu fih jifriza, mbagħad inti fil-ħodu kemm tferra l-ilma frisk l-ilma kisa ġo fih, u għandek ċertu ammont ta' sigħat fej l-ilma ġol-bawl ħatibqa' ħajibqa' iktar frisk. Ideali, tajba ħafna din l-idea. Biex anki u meta jmur jixrob kelb jew qattus dejjem ħajsi. Dejjem għandu l-ilma frisk. Geġġiet laqgħod ma rajt, imma ngħidlek ver taħseb tek ġibt sempliċement bowl biex tfakkarhom biex jixorbu, ma konx naf kif taħdem u l-idea hija vera tajba. Li dan il-ġel qisek bħal m'għandek bħal wine cooler. Eżatt, l-istess kunċett. Proset, oġbitna ħafna din. L-idea tajba u hekk anke jekk inti mort ix-xogħol ġurnata normali għavoli għad-dar bla dubju dak l-ilma ħajisħon. F'dan il-każ ħajkun iktar sejf li ma jisħonx. L-aħħar ħaġa li xtaqt insemmi, Pauline, jeżisti dan huwa drink apposta l-klipu qtates li huwa simili għal sports drinks tagħna. Pal-energy drink. Pal-energy drink. Imma mhux energy drink, dan huwa isotonic drink. Jiġifieri, jekk inti ħrixt bil-kelb u tkun is-sħana ħadtu l-baħar, minn flok ittieħ ilma biss tista' ttieħ dan. Għaliex malara u. Eżatt, ħalli inti tgħinu jirreplejsja dawk is-solt li kun tilef minħabba sħana. Proset. Għażda, wara, ma konx nafih, ma kellix idea li jeżisti xi ħaġa bħal dak. Ġifieri naħseb illum kienet rokna informattiva ħafna nista' ngħid għalija u nimmaġina anke għalikom biex inkunu anke dorna xi ftit affarijiet dejjem fejn tidħol xemx u anke l-protezzjoni lejla n-nimali tagħna. Fadallek l-aħħar ħaġa? Last but not least. Sejtu l-swimming pool. L-iktar ħaġa kbira li kien. Sejt l-swimming pool, kbir ma stajx ninsi, ma xorta sejt. Lajna kummenti fuq. Iwa, kulħadd kien ħamminħajmur iġib il-malja u min sejġ
jiġi bil-maljam il-basket u miżieġi bil-maljam il-karozza. Ma b'sarċ li sħana qed tagħmel daqshekk bina. Iwa, speċjalment hawn ġew. Din hija pool. Din hija xi ħaġa li kellna domanda kbira għaliha għalfejx ħafna drabi hawn min juża paddling pools tat-tfal u kif taf intuma flimża ħafna u b'dwiefer tal-kelb jinfaqgħu mal-ewwel. Dan huwa pool li huwa riġidu ma jintefaħx, canvas jibes ħafna jiġifieri apposta ħalli jista' jkun fatt li hu. Li jkun resistenti ħafna għad-wifer tagħhom. Pers li l-volum tiegħu huwa kbir, għandek drain hole mal-ġenb ħalli inti ma tbatix biex tbatlu wara li tkun użajtu u ġett li tista' tħalli l-kelb ħanajtek jidħol jifriska fih. Sabiħ ħafna kull ma trid bitħa jew terrazzin jew jiġifieri faċli ħafna anke biex tiftħu, anke biex jingħalaq huwa faċli għax fil-fatt dak intewa u jiġi fix-xejn, jiġifieri anke biex tistorja ħwar li inti tkun l-estejtu u dik hija idea tajba għax naħseb hija konvenjenti anke minn ma jridx iħu l-pett il-kelb tiegħu il-baħar u hekk hija mod ta' kif jifriska tista' tħalli jew hemmhekk jista' jidħol joħroġ minnu fi x'kien irid, apparti forsi li jkollu xelters oħra, jiġifieri dak huwa ideali niftakar dan urejni ħu. Kull skeda oħra u vera hemm popolari ħafna kif ta' jekk. Neġa' nġibu għax. U ftakarna fiha wkoll. Diġà ikolna rikjesta. Domandi għalih. Mela, last but not least, ġej is-sajf u din ma stajtx ma nsemmix importanti li nittrattaw kontra l-parassiti. Importanti. Brijat u qirdien mhux għalin għal klieb u ta' testana biss, iżda again ma nħobbx imwerwer in-nies, iżda dal-parassiti iġorru mart li affettwaw l-inna wkoll. Jiġifieri jekk jista' jkun nieħdu ħsieb li nżommu l-appuntament ta' kull xahar li nittritjaw pereżempju qtates hemm il-drops għal fuq għonqhom, għall-klieb hemm il-faċilità li issa hemm tablet li ttielhom darba fix-xahar minħabba l-brijat u għall-qurdien. Għan evitaw l-inkwiet. Għal dawn il-parassiti din il-temperatura hija xalata li jom, ġifiri jamlu festa ikbar, ġifiri għalhekk irdu għadu attenti aktar, għax ovvjament biex niproteġu aktar l-annimali tagħna, kemm qtates, kemm klib, ġifiri noqogħdu attenti immens u nużaw dawn il-protezzjoni. Aħna dejjem ngħidu l-protezzjoni tiġi qabel il-kura. Ġifieri jekk noqogħdu attenti qed nilqgħu ħafna affarijiet. Grazzi għal darba oħra lilek. Ngħidġi aħna ma ngħidġi li nżommu appuntamenti oħra se jkollna anke suġġetti oħra x niddiskutu x'għandna nagħmlu di partikolari illum għalkemm l-istaġun tas-sajf għadu ma bediex, imma kulħadd jaf li aħna Malta mal-limbat jaqleb it-temp, jaqleb it-temp u s-sana tibda ġejja mill-ewwel, ġifieri għalkemm forsi l-istaġun tas-sajf uffiċjalment ma bediex, nieħdu anke ħsieb għax it-temperaturi għoljin bdew, għandna nieħdu ħsieb apparti lilna nfusna nieħdu ħsieb ukoll l-annimali tagħna illum hawn ħafna affarijiet fis-suq li jistgħu jgħinuna u jiffaċilitaw aktar ħajjitna. Grazzi lilek Nigel, ħanifu għal pawsa qasira u se nagħlqu il-programm tal-lum flimkien ma' Debbie Kembri. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar 3 snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Ant Kallus Garden Center issibu pjanti, siġar, pots is indifferenti, għawar u ħafna pjanti staġjonali. Kallus Garden Center ta' triq l-imqabba siġġieri, miftuħin kull jum il-ġurnata kollha, inkluż ħdut u festi.
For all your home improvement solutions, wood panels from our timber depot, we can cut it to size and deliver. Embark on home projects of any size, walk-ins, bedrooms, wall units, quality kitchens, easy to assemble. And don't forget your backyard too. In-store paint mixing and key cutting, a solution to all your hardware needs, home flooring options and endless decor possibilities. A world of DIY products and home finishings await you at PM Hobby DIY Center, Imre Hell Bypass. Għatmana debi xkembri fl-studio tana, dan huwa program in the house, ifakarkom tistaw dejjem iżommu kun tatmana permezz tal-paġna ta' Facebook biex anke tgħaddu d-domandi tagħkom għax nimmaġina li intom mid-dar tibdew tagħmlu d-domandi tagħkom għax is-suġġetti jkunu kollha informattivi. Jiena nibda nżaqsi ovvjament il-mistoqsijiet li jibdew jiġu f'moħħi dak il-ħin, nimmaġina li anke ħafna minnhom ikunu tagħkom, però xorta jibqa' l-fatt li jibqa' dawk il-mistoqsijiet li intom tkunu qed tagħmlu fid-djarkom li aħna ma jkollniex ċans insaqsu fl-istudio, però tinkwetaw xejn. Għamlu kun tatmana u anka saqsu id-domandi tagħkom ukoll. Fl-istudju inaqdet magħna Debbie Xkembri għalli llum se niffukaw ftit kif se nsaħħnu l-ilma tal-pool. Forsi dak li jkun jgħidlek imma ssaħħan l-ilma tal-pool disħana mhux isħon waħdu ma taħdimx hekk il-ħaġa. Mhux hekk taħdem. Il-pool huwa popolari mal-Maltin. Tajli ma mhux kulħadd għandu l-pool imħaffer fl-art, però kulħadd jara kif jagħmel u jagħmel pool tal-plastik. Vera, vera. Dawk il-pools li huma tal-canvas ngħidilhom jinqishom huma popolari immens. U ħafna tisibu l-spazji fid-dar biex anke jagħmel. U kulħadd jipprova jagħmel milli jista' biex ikollu pool. L-għaliex wieħed jieħu pjaċiru anke jkollok it-tfal iżgħar. Però s-sigrit tal-pool huwa illi tittamlu f'pożizzjoni li jara x-xemx. Sfortunatament, ħafna mill-pools anka fil-passat dawn id-djar forsi ta' qabel late 80s u hekk u 90s, il-pool kien isir ġeneralment fejn aħbuh qisu. Ħafna darba jsibu fil-bitħa fuq wara tad-dar. Eħe, u rarament isibu facing south għax kien jiġri. Li dal-pool jibqa' kiesaħ. Il-pool huwa żgħir, allura bħal ma jisħom malajr jiksaħ malajr. U inti mill-lum għalqda kif jiġi fil-għaxija dan jitlef il-isħana li kun akkumula dik il-ftit tiegħek għax il-maġġoranza, anzi stra maġġoranza tagħhom dejjem ikunu facing x'imkien ieħor barra south. Mbagħad jitlef dik il-ftit sħana li jkun akkumula matul il-ġurnata u l-għadha fil-ħodu ta' tarġa' sibu kisaħ silġ u kulħadd jibda jaqta' qalbu tfal. Ma ninżilx jiena. It-tfal xuftehom vjola kulħadd titerter tgħidulhom it-tlamma xorta jibqgħu ġo fih. Jien jekk ma tniżilx ittibek u tinħal ma ninżilx. U hawn min jgħidlek jien għamilt il-pool u qabel ikun awwissu dak l awwissu kiefer ma ninżilx ġo fih. Għal gawdi biżejjed hekk. Hija ħasra kbira għax irridu naraw illi biex tagħmel pool. Li huwa parti mill-construction tad-dar, jiswa eluf kbar ta' euros. Iġifieri inti tkun għamel dak l-investiment biex ma tistax tieħu pjaċir bih. Hija ħasra ħafna. Illum kif konnet ngħidu għaw dawn qishom tapiti tal-lax tupolin. Illi bihom tkun tista' saħħan il-pool ta' barra, ġifieri pools li qegħdin fuq barra.
Però nafu li għaw żewġ pools, il-pool li kun fuq barra għaw min għandu pool. Fuq ġewwa. Fuq ġewwa. Però dak se nitkellmu apparti għalija. Ejja mmorru fuq il-pools ta' barra. Il-pools ta' barra llum hawn dawn is-sistemi li verament meta tara l-investiment li inti tkun għamilt biex għamilt il-pool tkun infaqt eluf kbar ta' euros biex għamilt il-pool daw meta tara Komparat, komparat, tajtu jajina, mela, ħanon fuq 1000 euro, ħanon fuq 1500 euro oħra, pero jien il-pull tijaj, ħan gawdiħ kważi all year round. Ġej kif jaħdmu daw, xie sangadi li daħl pull tijaj? Daw, umma l-iktar sistema antika li teżisti biex jissaħan il-pull. Din hija sistema moħluqa mill-Amerikani, tajjeb, illi sallum, to date, għat memx sistema oħra iktar effiċjenti, iktar sempliċi u irħas minna. Dawn huma tipi ta' tapiti, li jisom tapiti tal-karozzi per jkunu strixxi twal. Ovvjament kull ditta jkollha il-forom tagħha u l-isim tagħha. Fejn inti tixtrihom? Bis-sections. Kif ħad tikkalkula kemm trid sections minnhom? Tikkalkula skont kemm għandek surface area tal-pool. Okej. Ġifieri mhux skont kemm għandek ilma. Imma, skont kemm għandek surface area. Kan di pool 6 by 3. Jekk jiena għandi, per eżempju, 18 square meters għall-argument, ġifieri toħdunix għall lettera dan, sa ta' kien 100 square meters il-wiċċ tal-pool. Mela allura tittamel daqs kemm għandek. Which? Which tittamel surface area ta' dawn it-tapiti ta' solar pool heating. U da' imur fil-qiegħ fil-base tal-pool? Le? Dan imur fuq il-bejt. Jew x'imkien fejn jara x-xemx. Ok, senna, ok. Tajjeb. Mela dan. Mhux ġol qiegħ. Mhux ġol pool. Tal-pool. Ġifieri mhux se jidher u jkerraħlek il-pool. Ok. Dan ħajkun moħbi jew fuq xi gazebo. Imma fejn se tagħmlu irid ikollok area fejn tifirxu. Irid ikollok area, ġeneralment. Min għandu l-pool? Mhux hekk. Tajjeb, min għandu l-pool ta' ċertu kobor, ifisser li għandu bejt ta' ċertu kobor, għax hemm dar ta' ċertu kobor. U da ċatti. Dawn li għandhom ċatti. Mbagħad dawn li għandhom bejt fuq barra, pool fuq barra fuq bejt illum popolari ħafna qed naraw ħafna penthouses li jkollhom il-pool tagħhom fuq il-bejt fis-saqaf tal-bejt. Allura jfisser illi jistgħu poġġu fuq is-saqaf tal-penthouse mbagħad. Xogħolhom lajja. U daw ġeneralment dawn il-tip ta' pools tal-penthouses huwa ma jkunux xi ħaġa enormi, ġifieri biex tikkaverja s-surface area tal-dana tal-pool mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, ikollok spazju fuq il-bejt. Inti tagħmel din is-sistema, very simple, da' oġġett qisu tapit tal-karozzi, tal-laqstu. All right. Laqas ħadd idher laqas. Is-swed, is-swed, għax dak huwa s-sigrit li huma suwed. U inti dan iżidu mas-circulation tal-pool. Mela, jekk jien għandi l-pool, all right, hija tidur, is-circulation nafu li aħna nixtru l-pompa tal-pool. U ngħid il-pompa tal-pool kemm jista' jkun nagħmlu solar pump għall-pool illa li il-pompa tal-pool taħli ħafna u ħafna dawl. Issa. Għax hija pompa. Għax hija pompa. Taxxa taqtaw. Ekku. Issa, inti għandek is-circulation l-ilma jibda d-dej mill-pompa, mill-filters, jirġa' jmur fil-pool, jirġa' tibda tarraħ minn dawk it-toqob li jkollu l-pool. All right, imur ġol-ġolpa u jibda jdur biex inti tibqa dejjem bil-ma tajjeb u nadif. Issa, dak ma jsir hija li is-circulation naqtawa u nkabruha. Indaħlu l-pajpijiet li jmorru għal fuq il-bejt u jmorru ġa daw il-tapiet. Mela, il-circulation qed iddur fil-pool, all right, fil-pompa, fil-filters, għal ġol pool, mbagħad tarġa' titla fuq ġol panels, tgħaddim il-panels kollha l-ilma jarġa' jinżel u jinżel sħun. U inti l-komunikazzjoni li tkollok ma fejn għandek dan it-tapita ħanet insejħulu u l-pool. Xej, it's easy, ġifieri kull pool li huwa ġiġa hija temm armatu qed jaħdem, tista' tagħmel retrofitting kan sejħulu hekk. Tista' iżid din is-sistema ovvjament irid trid iżid ċertu pajpijiet, imma xejn ta' barra minn hawn. Xejn ta' barra minn hawn. Ġifieri tisaħħallek l-ilma. Importanti li l-pompa jkollha biżejjed saħħa biex ittella circulation ma tibqax fil-pool biss imma ttella u pereżempju dak is-sulari żewġ sulari kemm il-moli ġeneralment di qatt ma tkun ixu dejjem ikunu il-pompi b'saħħithom biżejjed. U hemmhekk inti tibda issaħħan dan il-pool. Tajt li allura dan inwaħlu l-lum
Ula, u warasi għaj kolli, li għamu xek taħdem. Alright? Taħdem li inti twaħħal il-sistema u inti kull-jum tibda tibbildi jasħana ġol pool. Tajjeb, ġifiri daħ xieġri jibda waħħaltu jiena għaddeja circulation, għaddijat li l-ma minġa dawk it-tapiti biex nsejħu l-omek, u tella 3 degrees. Sewa. Illum il-naxxinna ntellaw, per eżempju, 3 degrees. Għax dan għed nitkellmu, da xej, ġveri nitkellmu, mux bid-dawl, ma ħanaħdem jena biex biex-xemx. Kollox biex-xemx. Issa. Flaxija, ovvjament, inti, ħatitlef xifti t-temperatura, għax ma jkunx hemm xemx. Ma titlifx kollox imma. Ma titlifx kollox. Mela allura jekk jiena tellajtu 3 degrees. Billej, ħan itlef 2 degrees. Mela okay. L-għada ħan sibu 1 degree ola. Għanda fil-vantaġġ. Tibda tibbildja hekk it-temperature. Kuljum ħattell aktar temperature billej ħajon oslu ftit, però mill-bidu minn meta bdejt sakemm inti wasalt għaddew il-ġranet ġimatej, tleġimat, inti mbagħad tibbildja dik it-temperature neċessarja biex inti tibda tħoss. Tajjeb li naħsbu għalih. Żgur, da mhux tixel illum. Illum ikun sħun. Tajjeb. Il-bandanaro fix-xitwa ħadd gawdi iktar pool ta' barra. Issa għal min forsi qatt m'esperjenza pool aħna qegħdin ngħidu tisiru popolari ħafna fil-penthouses u fuq. Il-pool meta jkun fl-għoli ħajkun iktar kiesaħ minn pool iħor li għad fil-bax, ġifiri għalek aktar u aktar u ma tajbin daħu. Ikun iktar. Għax idum iktar biex jisħon ħafna drabi. Dejjem jiddependi. Jek tħalli jisħon mot. Dejjem jiddependi lej fejnu facing. Right, apparti li forsi jekk ikun fl-għoli, forsi ħajħu iktar ir-riħaltru minn li kun protett, forsi mdawar biġnien. Ekku. U dan kollu. Ġifiri dawk huma, imma xorta bl-istess sistema, tiħu l-istess riżultati. Ġifieri inti b'hekk ikollok pool illi addirittura jekk inti żżid xi ftit il-percentaġġ tat-tapiti, jiġifieri mela aħna għadna li rridu nagħmlu 100% surface area daqs kemm għandi tal-pool. Alright? 100% surface area hawn min jirnexxielu juża l-pool pereżempju minn April ikun sħun sa novembru. Issa aħna konna dnilhom l-aħħar darba li ntajna kemm mhux żmien ideali anke għax-xemx għax hija ngħidu l-aħna l-aħjar xemx. Jiġifieri jekk taħseb għalih kmini kif qed tajjeb inti, inti bħalissa tista' tkun diġà tgħum. Ekku, mela, mela. Għax bħalissa tieħu. Hawn min jgħidlek imma jiena rrid nuża is-sena kollha. Tajjeb. Min rrid juża is-sena kollha kull ma jsir hija li tiżdied ftit il-percentaġġ tas-surface area tat-tapit dak imbagħad wieħed anke ġieli tittilab naqra bjal biċċa ta' xogħol tajt ħanżi 20% oħra pereżempju. Ħanara kemm isir. Ħanara jekk niġix happy bija biċċa ta' xogħol. Jekk li ngħid pereżempju orajt irid inżid forsi 5% oħra u żid bil-mod m'hemmx għalfejn imbagħad tagħmel xi sistema ta' barra minn hawn mill-ewwel u nsaħħan il-pool galor għal xejn. Okay. Issa, hawn ukoll covers illi bihom imbagħad tkun tista' tikkaverjah xin ma kunx qed tużaha biex inti iżżomm misħana hemm ġew. Biex tipproteġija. Issa, din is-sistema inti tkun qed tifranka illi jekk ikollok is-solar pump tista' toħodha wkoll is-sistema circulation tkun qed toħodha kollha b'xejn. Kollha mix-xemx. Ma nkunx qed neżaġera Pauline, illi ġieli inti tkun qed taħli 10, 12, 15 kilowatt hours u biex ma noqgħodx inqażiża biex ma nagħmilhomx bikbar iż-żejjed. Le vera mhux qed tesseġġera. Kilowatt hours just biex indawwar il-pool li ħafna nies taf jispiċċaw. Ħafna nies jispiċċaw. Jew inaqsu circulation. Jew li mhix ideali għax mhix ideali nadif. Jew inkella jżidu l-klorin. Li mhix ideali għax imbagħad tinżel tom u toqgħod ix-xogħol fuqek. All right, u nkemmel ħsara. Ġifieri importanti. Din hija sistema illi verament wieħed jista' jkollu użu tal-pool is-sena kollha jekk irid mingħajr problemi ta' xejn. Speċjalment fejn tidħol pompa li fix-xitwa għalkemm forsi jkun hawn mija li mhux qed nużaha għax ikun il-bart, il-pompa tibqa' għaddejja xorta. Ġifieri inti il-konsum hemm hija xorta. Ġifieri wieħed anke irid joqgħod attent u anke jinvesti. Kellna ftit ħin u naħseb kienet rokna li kellna ħafna informazzjoni fiha, jkollna opportunità anke li nkomplu fuq dan is-suġġeġ ġifieri nħeġġiġkom.
biex ta' kull ġimgħa tinqdu magħna debbi tkun hawnhekk magħna kull 15, ma jħeġixkom tkunu magħna dejjem anke biex ma titilfux il-programmi in the house għax kull ġimgħa dejjem nitkellmu fuq suġġetti differenti interessanti kollha li għandhom xi jasmu mad-dar. Nixtieq ngħid grazzi nies li jieħdu ħsieb is-sett ta' kull ġimgħa u anke nagħlqu l-programm flimkien. In the house jirringrazzja lil Pippa Toledo għad-disin tas-sett, Berger, Bitmec Limited, Astral u Nescafe Dolce Gusto. Intlif, tlaqas kelli ċans inkompli l-kafe, il-ġib il-kafe, mimma najġi l-madebi. Issa fadda li laħar ftit forsir nixxini nixroba. Grazzi ħafna lilkom tal-li segwejtuna, nixtieq anke ngħid grazzi illum mod partikolari lil-Borċ Cardona and Company Limited u grazzi wkoll lil-Electrofix. Grazzi kbira lin-nies li jieħdu ħsieb id-dehra tiegħi ta' kull ġimgħa. Nixtieq nirringrazzja lil Allure Clothing għall-ħwejjeġ. Mattea Camilleri għal-makeup bi prodotti New CID. Di Salon għal-xari bi prodotti Milkshake. Share Spa għat-trattamenti ta' sbuħija. Stage għal-kura ta' dwifer. U lil-Bernard Polidano għal-fotografija. Nixtieq infakkarkom li repetizzjoni tal-programm In the House ix-xandar kull nhar ta' ħadd fis-sija ta' World of Sinar. Fil-kumplament tal-ġimgħa meta ma nkunux hawnhekk f'dan l-istudio, sommu kuntat magħna permezz tal-paġna ta' Facebook u saqsuna li għandkom żoll li tixtiequ id-diffikultajiet kollha li tiltaqgħu magħhom. Nawguralkom minn qalbi l-weekend it-tajjeb. Ciao ciao. Hearing.